Il-Prim Ministru Robert Abela ammetta li Malta qed taffaċċja diffikultajiet dejjem akbar brabta mal-immigrazzjoni. Dan hekk kif issa qabeż l-1000 in-numru ta' immigranti li daħlu f'pajjiżna. Id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru Robert Abela f'laqgħa mal-Kummissarju Ewropew għall-Intern Ylva Johansson f'Kastilja tikkonferma dak ir-rappurtat minn Net News fl-aħħar jiem. Inqas minn 10 tim ilu żvelajna li l-awtoritajiet kienu qed jaħbu ċifri reali tal-wasliet tal-immigranti. Sa mill-bidu tas-sena l-hawn kien irrappurtat li daħlu kważi 750 immigrant f'pajjiżna, iżda sorsi ta' dan l-istazzjoni kienu stqarrew magħna li dan l-ammont jinkludi biss l-immigranti li salvaw jew indunaw bihom laqdiet mhux governattivi li operaw bastimenti ta' tiftix u salvataġġ fil-Mediterran. Apparti dawn jidher li hemm mijiet oħra li ddaħlu f'Malta wara li ndunaw bihom il-Forzi Armati ta' pajjiżna bis-soldati Maltin li wettqu s-salvataġġ u ġabbuhom lejn pajjiżna. Madankollu l-awtoritajiet Maltin qed iżommu f'homhom sieket dwar dawn il-każi kollha, kemm dawk li ndunaw bihom il-Forzi Armati ta' Malta kif ukoll dawk li interċettaw laqdiet mhux governattivi. Fil-fatt, id-dikjarazzjoni tal-Prim Ministru li f'pajjiżna daħlu 1000 immigrant tfisser 250 immigrant aktar minn dak li kien irrappurtat s'issa. Iċ-ċifra ma tawgurax tajjeb għal kumplament tas-sena meta wieħed iqis li fl-2019 daħlu f'Malta 3400 immigrant. Fil-fatt, is-sitwazzjoni fil-Mediterran fl-aħħar sigħat kompli tkun waħda ta' sfida tant li fl-Italja daħal il-bastiment Sea-Watch li abbord kellu 192 immigrant.